Tul din il-konferenza ħareġ il-bżonn li pajjiżna jinsisti aktar u jippjana miżuri ta' prevenzjoni għal tipi differenti ta' kanċer. Preżentament qiegħed jitħejja programm ta' prevenzjoni bl-isem ta' The Economics of Health Prevention, Healthy Generations Now and in Future. Kellim ewlieni f'din il-konferenza kien il-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa u l-Konsumatur John Dalli li tkellem dwar l-importanza li kull individwu jagħmel dak kollu possibbli biex inaqqas ir-riskju tal-kanċer. Il-fatt terz mill-kanċer illi jolqot ħafna familji u qed ngħidu aħna li terz mill-popolazzjoni Maltija se tkun affettwata b'din il-marda f'xi ħin jew ieħor fil-ħajja tagħha. Aħna nistgħu nevitawhom u nistgħu nevitawhom billi noqogħdu attenti illi kif ngħixu, x'nieklu u kif nagħmlu ċerti affarijiet, pereżempju t-tipib, naqtaw it-tipib. L-alkohol, inkunu moderati ħafna fl-alkohol, dawn huma kollha affarijiet li jistgħu jġibu l-kanser. Ukoll x'nieklu importanti ħafna li jkollna nutrizzjoni tajba, l-obeżità u l-ħxuna żejda huma wkoll fatturi li jistgħu jikkawżaw il-kanċer. Jiġifieri ħafna affarijiet huma taħt il-kontroll tagħna biex nikkontrollaw illi ma nkunux milquta mill din il-marda ħafna drabi qerrieda. Diversi kelliema oħra għamlu l-interventi tagħhom, fosthom il-kellim laburista Stefan Bontempo illi qal li tinħtieġ rieda politika fil-ġlieda kontra l-kanċer. Qal li wasal iż-żmien li f'Malta jkollna leġiżlazzjoni li titlob il-pubbliku jagħmel testijiet mediċi b'mod regolari, bilan li ċertu mart jinqabad minn qabel. Il-kellima laburista dwar is-saħħa Mary Louise Collier-Opreka tkellmet dwar l-ħtieġa li tkompli tinbidel il-kultura dwar dak li nieklu. Ikwotat rapport li juri l-50% tal-ġenituri ma jikkoperawx mal-policies inforzati fl-iskejjel fuq ikel li jieħdu magħhom it-tfal tal-iskola u li jrid ikun tajjeb għas-saħħa. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar tkellem dwar il-programm ta' prevenzjoni għall-kanċer li qed jitħejja b'rabta mad-deċiżjonijiet u azzjonijiet li jittieħdu fil-pajjiżi tal-Ewropa.